Investigazzjoni dwar każ b'xamma kbira ta' ħasil ta' flus ma kienx segwita sal-aħħar mill-awtoritajiet Maltin. Xi ħaġa li qed ikun irrapportat li ġrat wara li fil-każ tfaċċa isem Beppe Fenekadami, dak iż-żmien assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Intern. L-investigazzjoni tmur lura għal qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Perjodu fejn hawn min jgħid li Fenekadami kien qisu l-Ministru tal-Pulizija, dan wara li kien sfiduċjat Carmelo Mifsud Bonnici u Lorenz Gonzi dak iż-żmien Prim Ministru ħalli l-Fenekadami miegħu Kastilja. Fenekadami kien direttur ta' kumpanija fiduċjarja li kienet tmexxi l-interessi ta' Capital One Investment Group. Capital One tkun fil-mira ta' investigazzjoni kbira mill-awtoritajiet fl-Olanda. Dawn id-dettalji kienu żvelati fil-Malta Today f'rapport speċjali bis-sem tal-ġurnalist minn midja barranija Mark Hollingsworth li huwa wkoll awtur ta' għadd ta' kotba. Jingħad li f'dan il-każ il-Pulizija Maltija kienet qed taġixxi fuq talba ta' dik Olandiża u kienet qed tinvestiga transazzjonijiet ta' Capital One li hija marbuta ma' Olandiż bl-isem ta' Robert Sogea li fil-proprjetà tiegħu instabu wkoll id-drogi. Sogea, plejer tal-poker magħruf, huwa l-benefiċjarju ewlieni ta' Capital One. Jidher li l-investigaturi fl-Olanda huma frustrati għall-aħħar għal fatt li f'dan il-każ mhux l-evidenza kollha għaddiet mill-Pulizija Maltija għal għandhom. Beppe Fenekadami qed jiġħad li jaf xi ħaġa dwar l-investigazzjoni li kienet għaddejja u bħalu qed jagħmel Robert Abdilla Castillo, id-direttur ieħor tal-kumpanija fiduċjarja Baltimore Fiduciary. Però kien irrapportat kif il-Pulizija Maltija kellha provi fida kif il-Bank of Valletta kien ħareġ credit card tal-klassi Deb għal Robert Sogea u persuni assoċjati miegħu u li Capital One kienet qed tintuża biex jidħlu miljuni ta' euro fi flus kontanti f'kontijiet tal-Bank Malti. Jirriżulta li l-Pulizija Maltija intalbet f'Novembru 2012 biex titlob l-ifriżar tal-assi u kien hawn l-ewwel darba li tfaċċa li fil-każ kien hemm dak magħruf bħala PEP, Politically Exposed Person. Dan ma kien ħadd ħlief Fenekadami. L-investigazzjoni tal-Malta Today issostni fiktar minn parti waħda kif id-dettalji dwar transazzjonijiet bankarji kbar qatt m'għaddew għand l-Olandiżi. Dawn it-transazzjonijiet kienu jinkludu mijiet ta' eluf ta' euro li kienu qed jgħaddu kuljum f'kontijiet tal-Bank of Valletta. Dan permezz tal-fiduċjarja li Fenekadami kien direttur tagħha. Dan kien biżżejjed biex l-ispettur li jagħmel ir-rapport jgħid li l-każ seta' jgħaddi għand il-Europol għax kien hemm movimenti kbar ta' flus marbuta ma' bniedem suspettat bit-traffikar ta' droga. Bil-kumpanija fiduċjarja isservi biex propju taħbi l-isem ta' min attwalment kien qiegħed igawdi. Moviment ieħor li kien qajjem suspett kien meta l-kumpanija tellet il-kapital reġistrat tagħha mal-Malta Financial Services Authority minn 50,000 euro għal 200 miljun euro. Però jirriżulta li fit-13 ta' Jannar, qabel l-elezzjoni ġenerali f'Malta, il-fajl kellu nota BU 3 months li tfisser li kellu jerġa' jkun analizzat fi 3 xhur. Biex sa dakinhar l-Olandiżi kienu waqqgħu il-każ minħabba nuqqas ta' provi. Eventwalment il-fajl kien immarkat put away. Kien wara li dan il-każ kien magħluq għal kollox li f'Jannar 2014 Beppe Fenekadami rriżenja minn Baltimore u l-istess Baltimore ma baqgħetx tieħu ħsieb l-affarijiet ta' Capital One. Bl-investigaturi Olandiżi sostnu sal-lum li l-każ ma wasluhx sal-aħħar kawża tal-azzjonijiet jew in-nuqqas tagħhom mill-awtoritajiet Maltin.